Nselmilkom, jien Lorjana Brinkat, nagħtikom merħba l-ġimgħa ta' Kamra Sportiva. Il-programm li jżommkom aġġornati fuq il-programmi kollha li dan in-netwerk ser joffrilkom matul din il-ġimgħa. Din il-ġimgħa sejrin nitkellmu fuq il-programm li n-netwerk tagħna se joffrilkom bejn is-Sibt 21 u l-Ħamis 26 ta' Ottubru li ġej. Għada s-Sibt fid-9 ikollna l-ewwel programm mis-sensiela Mix Zone wara l-Waqfa Internazzjonali ta' Ottubru. Matul dan il-programm se niddiskutu d-derby ta' Merseyside bejn Liverpool FC u Everton flimkien ma' Kopajt Chris. Wara dan l-intervent nisimgħu lill-editur Antonello Abela għar-reazzjoni tal-logħba Torino kontra Inter li ser tkun intemmet ftit tal-ħin qabel ma nibdew dan il-programm. Il-ħadd 22 ta' Ottubru filgħaxija ser ikollna żewġ appuntamenti magħkom is-segwaċi tagħna. Fis-7 ta' filgħaxija ikollna d-debut ta' Oliver Scicluna bħala YouTuber ta' Manchester United waqt il-programm Mix Zone. Oliver ser ikun qed ikellimna fuq il-konfront li r-Red Devils ser ikunu lagħbu fil-ġurnata ta' qabel għand Sheffield United. Barra din il-logħba, dan il-programm ser janalizza d-derby ta' Londra bejn Chelsea u Arsenal flimkien ma' Kerch Kembri. Il-ħadd bil-lejl għal madwar il-ħin tal-11, l-editur Antonello Abela jidħol f'xandira diretta biex jitkellem dwar il-Grand Prix tal-Istati Uniti tal-Amerika tal-Formula 1 li ser ikun għaddu kemm intemm ftit tal-ħin qabel. Il-konfront prinċipali li ser nitkellmu fuqu nhar it-tnejn fit-8:30 fil-programm li jmiss mis-sensiela Mix Zone ser ikun dak bejn Milan u Juventus. Interessanti naraw x'burdata ser ikunu fiha l-YouTubers tagħna Joseph Magri u Mark Xkembri li ser ikunu qed jikkonfrontaw lil xulxin f'xandira diretta matul dan il-programm. Qabel ma nisimgħu mingħand Joseph u Mark, Karl Parnis jgħaddi l-intervent tiegħu fuq il-logħba Roma kontra Monza. It-tlieta għal ħabta tad-9 l-editur Antonello Abela jirritorna f'xandira diretta biex jirreaġixxi għall-logħba Inter kontra Red Bull Salzburg mit-tielet ġurnata tal-UEFA Champions League. Il-ħamis fit-tlieta joħroġ il-video t-introduzzjoni għall Grand Prix tal-Belt tal-Messiku li ser issir fit-tmiem il-ġimgħa ta' wara. Bħas-soltu dan il-video ser isir in kollaborazzjoni ma' Velocity Esports Racing. Fit-8:30 imbagħad ikollna l-aħħar programm mis-sensiela Mix Zone għal din il-ġimgħa. Matulu ser naraw id-debut tat-tieni YouTuber tal-Manchester United, Brady Buġejja, li ser jiddiskuti l-logħba bejn Manchester United u Copenhagen. Matul dan il-programm ikollna wkoll ir-reazzjonijiet taż-żewġ logħbiet l-oħra tal-UEFA Champions League li interessaw lin-netwerk tagħna. Dawn huma Paris Saint-Germain kontra Milan flimkien ma' Joseph Magri u Sevilla kontra Arsenal flimkien ma' Kerch Kembri. Infakkarkom biex titlu fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna fuq il-YouTube, il-Kamra Sportiva, fejn hemmhekk ser issibu l-videos kollha li joħorġu minn ħin għal ieħor fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Sakemm nerġgħu niltaqgħu bħalhom ġimgħa għal programm ieħor ta' din is-sensiela jiena Lorjana Brinkat ma fadalli xejn xi nżid ħlif nirringrazzjakom talli segwejtu dan il-programm u nsellmilkom.